Bonġur il-kulħadd, merħba għal din il-post race reaction tal-Grand Prix tal-Ġappun illi għadu kemm intemm ftit tal-ħin ilu wara li rajna nistgħu ngħidu hekk event fuq kellna diversi affarijiet minn fares għal penalitajiet għal ftitazzjoni wkoll u fl-aħħar mill-aħħar ukoll rajna rebbieħ illi huwa Max Verstappen illi wkoll rebaħ il-kampjonat għat-tieni darba fil-karriera tiegħu. Kif qed taraw ukoll miegħi għandi lil Wayne Mikallef illum. Bonġur lilek Wayne. Bonġur Antonello, nispera tinsab tajjeb u li kull min qed jarana. Ejja ngħidu li saċertu punt ma qomniex għal xejn dal-għodu, biss qabel ma nibdew pas-soltu nagħtu naqra rendikont ta' riżultati illi kellna ġewwa Suzuka. Max Verstappen, ċampjon tad-dinja, jirbaħ dina it-tellieqa fuq Sergio Perez illi wara intervent mill-stewards fuq inċident li kien hemm ukoll fl-aħħar leb qabeż lil Charles Leclerc li fuq it-trakka spiċċa t-tieni iżda ġie mogħti 5 sekondi penalità. Inkomplu naraw naqa' il-klassifika fir-raba' post Esteban Ocon fuq Alpine, Sir Lewis Hamilton fuq Mercedes il-5, Sebastian Vettel fuq Aston Martin is-6, Fernando Alonso Alpine is-7, George Russell tal-Mercedes fit-8, Nicolas Latifi Williams id-9 u mbagħad it-tnejn tal-McLaren. Lando Norris jispiċċa fl-10 post u Daniel Ricciardo illi jispiċċa fil-11 il-post. Dan ifisser li anki nistgħu noħorġu l-klassifika mill-ewwel illum għal naqs il-klassifika tas-sewwieqa illi Max Verstappen rebaħ il-kampjonat minħabba illi għandu 113 punt vantaġġ fuq Sergio Perez, il-Max bi 366, Sergio Perez illi wkoll jaqbes il-George Russell fil-klassifika tas-sewwieqa 253 kontra l-252 ta' Charles Leclerc. George Russell 207, Carlos Sainz 202, Sir Lewis Hamilton 180, Lando Norris 101 u Esteban Ocon 78. Dak huma għall-inqas il-klassifika tas-sewwieqa tal-kostrutturi se narawha iżjed tard biss erġajna għandna bidla, anzi ħanaqbdu ntella wejja ħanħilsuha. U l-bidla hija illi għal darb'oħra l-Alpine reġgħu telgħu fir-raba' post 143 kontra 130, Red Bull telgħu għal 619, jonqshom ftit punti biex ikunu għalqu wkoll il-kampjonat tal-kostrutturi, Ferrari 454, Mercedes 387 u l-Alfa b'xi mod jibqgħu is-sitta b'52 għalkemm fuq dik ukoll se nitkellmu żjed tard. Mela, Wayne, ejja ħanibdew bir-riżultat tat-tellieqa. Verstappen rebbieħ ċampjon meritat, ir-Red Bull tista' tgħid hekk ilhom b'din l-istrixxa ta' rebħ minn Franza fejn rebħu 7 konsekuttivi b'Max jirbaħ 6 minnhom. U anki illum fil-ftit minuti ta' tellieqa li rajna rnexxielu jaqta' l-Perez b'27 sekonda. Insomma, wirja ta' saħħa mill-Max. Il-mistoqsija ma kienx jekk se jerbaħ it-titlu, kienet meta. U fil-fatt din it-ġimgħa Max Verstappen nexxielu il-kampjonat meritament. Naħseb kien hemm xi għandu xi 29 dawra saqu kollox bħala laps u nexxielu jaqta' il-tawara f'xi 27 sekonda, jiġifieri qed ngħidu innexxielu jaqta' sekonda kull lep. Sekonda kull lep, jiġifieri Verstappen kompletament domina. Le, mhux hekk fimni. U kienet ukoll sa ċertu punt għalihom fitting illi rebħu l-kampjonat fit-trakka tal-Honda u fil-fatt qed nara naqa' diġà Jason Cini li batilna messaġġ hawnhekk keep it up guys. Jason proset lilek, naf li bħalissa int u sħabek tar-Red Bull
Facebook page ta'kom ġabdejtu ċelebrazzjonijiet li se jkomplu fostin nixtieq li hawnhekk fisem it-tim kollu tal-Kamra Sportiva nifirħilkom lilkom u s-supporters tal-Red Bull fosthom Jake Sammut il qed jgħid kollox għalina ta' dan is-suċċess mistħoq u nerġgħu ngħidu kienet fitting li jirbħu l-kampjonat fit-trakka tal-Honda wejn. Le, ekku, jiġifieri kien hemm min beda jgħid li f'Singapore ħajppruvaw ma jirbħuhiex dakinhar il-kampjonat jippruvaw jagħmlu apposta biex jirbħu f'Suzuka u fil-fatt hekk ġara wara l-penalità li ngħata Charles Leclerc, Max Verstappen ingħata t-titlu. Naħseb kienet importanti ħafna li dik il-5 sekondi penalità ingħatat pjuttost malajr, ma kenniex għalfejn nistennew xi nofsija sakemm tingħata għax bdejt nibża li ħajjiġri sitwazzjoni simili bħalma ġrajna pereżempju bħalma ġrat fit-telliqa ta' Singapore fejn rajna li sakemm ħareġ ir-riżultat finali tat-telliqa domna ħafna. Eżatt, u fil-fatt kien anke dubju fuq il-punti. Ħadd li għaliex anke meta bdejna nagħmlu l-kalkoli deru li kienu se jingħataw full points anzi nofs il-punti għal din it-telliqa biss finalment ingħataw il-punti kollha wara li David Croft ta' Sky Sports konferma wkoll illi ingħataw il-punti kollha għal dina it-telliqa minkejja li inqabżet bi ftit nofs il-distanza skedata li fil-fatt hija ta' 52. Żgur li però Charles Leclerc għandu għalfejn jkun iddiżappuntat ħafna b'dak issa ma jseħħulu t-tielet post li ġab. Il-move anki peress stessa meta kienet FR move imma l-stewards ma ħasbuhiex hekk u infatti wkoll penalizzaw lil Monegask biss fit-tluq Leclerc kellu ċans tiegħu wkoll biex ikun wedna kollox. Le, Leclerc fit-tluq jiena ħsibt li jaqbżu l-Verstappen, jiġifieri kienet fuq l-inside ta' 10-1 iżda b'xi mod ieħor Verstappen innexxielu jibbrejkja ħafna iktar tard u jgħaddi min-naħa ta' barra ta' trakka, jiġifieri ma stennejtix dik l-overtake min-naħa ta' Verstappen kienet vera tajba. U tul it-telliqa sħiħa li Sergio Perez kien jisu dejjem qed jagħlaq bil-mod il-mod fuq Charles Leclerc u eventwalment hija diżappuntanti ħafna għal Leclerc li kellu jitlef it-tieni post fl-aħħar kantuniera tat trakka tal-aħħar lep. Jiġifieri sa ċertu punt iva Leclerc ġabha f'idejh jiġifieri żball tiegħu kien u Perez nexxu li jgwadanja u naħseb li iva kienet 5 second penalty. U aħna bdejna mmorru fuq il-kapitlu ta' delużjonijiet u efimni għaw minn ġi delus imma għaw minn ħareġ naqru miljat illum ħanejdu hekk. Għaliex bil-rispett kollu lejn is-supporters tal-Williams imma li Latifi jispiċċa qabel it-tnej tal-McLaren jien ħanitkellem għalija bħala supporter tal-McLaren issa. Qed nara l-wejn qed jitħaq naqrat umiljazzjoni ħanejdu hekk vera l-istrateġija li labu dik il-karta Vettel u Latifi ġiethom ward ma nifhem. Ir-riżultat dak li hu jitkellem u jiġifieri. Li tispiċċa wara naħseb l-iktar sewwieq skars li hemm fil-grid. Nifqu għaw. Ovvjament naħseb illum kienet iċ-ċertifikat illi tlifna raba posta biex nerġgħu nitilgħu naqa' fuq fil-klassifika. Esteban Ocon għamel wirja kbira, rnexxielu jiddefendi b'kull mod u mezz li kellu minn fuq Sir Lewis Hamilton. Fotokopi ta' dak li rajna fil-Grand Prix ta' l-Ungerija tas-sena li għaddiet, jiġifieri ir-raġuni, waħda mill-raġunijiet għalfejn Ocon
ser ikun kien fundamentali biex l-Alpin jispiċċaw fir-raba post tal-kostrutturi, biss għamel tellaqa tajba l-lum Ocon Wayne. Le, Ocon l-opinjoni tiegħi kien flimkien ma' Verstappen Driver of the Day, għamel wirja impressjonanti ħafna li minkejja li vera kienet ix-xita u ma kienx hemm DRS u l-Alpinja b'saħħetha ħafna fid-dritta xorta waħda biex iżomm il-Hamilton wara hekk dawk l-ammont ta' laps tiegħu fenomenali, ġifieri kont impressjonat ħafna b'Esteban Ocon. Fortunatament tal-McLaren Fernando Alonso ma rnexxilux jabes il-Vettel għas-sitt post, kienu vera viċin, kien hemm inqas minn 1/10 bejniethom. Xtaqt narajin l-aħħar lap il-ġdida ta' bejniethom għax apparentament qasmu il-finish line side by side, iżda iċċaħadna milli naraw dik ġdida. Għal-McLaren tista' tgħid setat tkun għar iżda xorta waħda tilfu ħafna punti hux. Le, fimni, kif qed ngħidu tilfu ħafna punti u wkoll jiena l-inqas għalija nerġa' ntenni di tal-lum kienet umiljazzjoni. Fil-fatt qed naraw il-Chris Charter qed jistaqsi McLaren end of story jekk qed tgħid tal-ġlieda tar-raba post, Chris. Jiena mhux se ngħidlek end of story biss, imma se ngħidlek game over. Għax issa vera dak fadal 4 tiġrijiet imma meta tqis illi aħna qed insuqu ħabsa wieħed u nofs. Id-distak se nerġa' nurikom il-grafika reġaġi ta' 13 punt. Alonso b'xi mod qed inaqqar il-punti l-hawn u l-hemm. Rajna qed wirja kbira ta' Ocon, end of story le, game over iva, u jien personali qed nispera li fl-MTC qed isiru l-eżamijiet ta' kuxjenza li hemm bżonn biex forsi s-sena d-dieħla nerġgħu għall-inqas nelbu lill-Alpin u nirritornaw fir-raba post. Biss ħanaqbes fuq xi ħaġa oħra issa. Wayne, illum għandu raġuni oħra fejn jitħaq u jitbissem minkejja li ma ħadx punti il għaliex l-aktar leb veloċi tat-tiġrija marret għand wieħed mis-sewwieqa tat-tim li jżomm miegħu, Zhou Guanyu, illi f'dik li pratikament kienet it-telqa ta' daru għamel l-aktar leb veloċi tat-tiġrija. Volli qabel ma bdejna Wayne inti qed li fhem ma ħadniex punti bija ma xorta waħda naħseb li huwa achievement anki għal dan iż-żagħżugħ Ċiniż illi din il-ġimgħa naħseb iġġustifika il-konferma tiegħu issa bil-fastest lap li jagħmel. Ovvjament bil-fastest lap jekk spiċċa barra mill-ewwel 10 m'intix ħatiħu punti, ġifieri tista' tgħid li hija mniżla fuq il-kodba biss, però dik il-fastest lap turi żewġ affarijiet li Zhou huwa sewwieq jiġifieri kapaċi fil-Formula 1 u ħaqqu jibqa' hemmhekk għax biex jiġib l-aktar veloċi ta' teliqa mhux se tiġi hekk kombinazzjoni biss. U fit-trakk hemm xarba? Eżatt, fit-trakk hemm xarba aktar diffiċli u ma kienx l-unika wieħed ukoll li ppitja fuq tajers ġodda xtejt iva kellu l-vantaġġ ta' tajers ġodda, iżda ma kienx l-unika wieħed li jagħmel dik id-deċiżjoni. Però dik il-lap turu wkoll id-diżappuntijaj għax il-pace hemm kien jgħid biex nitlu mal-ewwel 10, iżda dħalna start fuq l-intermediate tires l-ewwel ħaġa, u t-tieni ħaġa fit-tluq tal-bidunet, ċiri qabel ma kellna red flag, is-sewwieqa tagħna tilfu diversi postijiet, jiġifieri kienet dit-tariqa kienet ċans biex nerġgħu niksbu xi punti, iżda sfortunatament erġajna tista' tgħid bil-Malti għax-xaqnija. U issa jaqblilkom toqgħodu attenti għaliex vera li għadkom is-sitta b'52 imma l-Aston Martin ġejjin. Fil-fatt l-Aston Martin għandhom 45. U meta tqis li f'dan ħaġa ġdiet li ħadu 20 punt,
il-ġlieda s-sitt post issa naħseb edha ħatkun interessanti. Il-sitt post żgur mhuwiex konfermat għalina għax l-Aston Martin kont pjuttost impressjonat kif sejrin dan l-aħħar tliet tliela, jiġifieri. Ejja ngħidu però illi anki hawnhekk Bastian għennetu l-istrateġija. Le, għennetu l-istrateġija, ma tikkonferma li t-tim tal-Aston Martin il-box tagħhom huwa pjuttost tajjeb għax fejn jitlu strateġiji kienu pjuttost saħħithom dal-aħħar tliela u l-karozza mhix ħażina laqqas. Jiġifieri fejn kellhom iċ-chances is-sewwieqa għamlu xogħol pjuttost tajjeb biex iġibu l-aktar punti possibbli għal dak it-tim u kemm fadal 4 tliela, jiġifieri is-sitt post żgur mhuwiex ikkonfermat għalina u nispera li għandna bżonn il-punti kruċjali li jġibu l-punti għax it-telfa tas-sitt post tista' tfisser ħafna flus li huma essenzjali għal tim żgħar bħalna. Eżatt, fil-fatt kont ġejja tal-miljuni. Mela, issa tkellimna naħseb fuq il-10 postijiet per se, li ħadna xara fuqhom. Ejja ħa nitkellmu issa fuq it-tieni parti tal dan il-video log. Guys, issa mhux qed ngħid lilek biss wejn qed nitkellem mod ġenerali. Hemm bżonn reviżjoni tar-regolamenti. Għaliex jien ma nistax nifhem di li kull darba li jkollna x-xita it-tliela jifqu. Mela allura kif staqsam kif tajjeb Martin Brundle dil-ġimgħa. Għalfejn hemm il-full wets. Biex għamilna sija nofs kemm? Satej? Wifqin? Konferma kemm l-FIA ma nafx. Fil-fatt huma diġà għandhom FIA wara simhom, naħseb jeżidu u jsejqbel mi fuq għadu wkoll SEO għax tiġi eżatt il-kelma fiasko għax illum kważi ssistejna l-fiask ieħor. Għalfejn hemm il-wet tires. Ma nafx forsi ma nafx tiġi żżid xi ħaġa. Le, nixtieq nżid żgur għax fil-fatt kif qedlek fiċ-ċetta ta' bejn it-Taljana tal-Kamra Sportiva vera maħruq illum, kont vera maħruq li ġejna ċaħħadna minn rejs ta' full wets u ma nistax nifhem kif kull darba li jkollna x-xita it-teliqa tittieqaf. Jiena għarajna li nsegwi l-Formula 1 mill-2016 inti l-ek nsegwi għafek minn iġvi tista' tgħid iktar. Pero nixtieq insemmi xi ħaġa li tħodna lura fl-2019. Inħoss li wara t-teliqa li sfortunatament seħ dak l-inċident ta' Antoine Hubert ġewwa Spa l-FIA qed tibda tibża minn naqriet qed nara jiena għax Hockenheim 2019 kienet bil-full wets u kienet waħda mill-aqwa tliela laqgħat rajt f'ħajti. Fil-practice ħankompli, fil-practice full wets kienet u ħallhom isuqu. Jiġifieri ma nistax nifhem kif bit-teliqa f'daqqa waħda ngħidu ħanħoġġu red flag għax hekk. U l-aħħar ħaġa li nixtieq inżid ħaniġu għalli aktar tard żgur. Però għax naraw għax l-FIA tara x-xita ħatuqa fit-teliqa. ħabba s-sigurta tas-sewwieqa. Imma mbagħad biex titfa' makkinarju kbir fuq it-trakka dik orajt. Reġa' ma nafx nasab kulħadd sema biha stadju. Fil-fatt tal-Formula 1 araw sew fejn hemm immarkat dak il-kwadru aħmar. Daw ma talmux il-lezzjoni l-iswed il-ħajja ta' Jules Bianchi propju f'Suzuka fl-2014. Araw sew. Le, maħruq immens għali għadi. Jiġifieri turi l-inkapaċità li hemm fl-FIA bħalissa wara il-mowt sfortunata ta' Charlie Whiting, l-FIA spiċċat għalija. Le, ma mbagħad kif dawn jgħidu ġustament is-supporters tal-Mercedes, irridu ngħidu kollox.
Imma l-aqwa illi għax Sir Lewis Hamilton għandu l-misluta f'imnieħ u dik għajmu burdell mbagħad. Le, mbagħad dik mbagħad xi ħaġa serja l jbierek. Jew dik imbagħad inqajmu burdell, le. U fil-fatt kont semmit Hockenheim 19. Jien se nsemmi tliela oħra mill-ġdid f'Suzuka li baqgħu msemmija bħala waħda mill-aqwa wet weather drives illi qatt kien hemm għall-inqas fis-snin fl-istorja fis-storja tal-Formula 1 imma meta rebaħ Damon Hill f'Suzuka fl-94 kienu għadhom bl-aggregate times imma kienet waħda mill-iktar wet weather drives li baqgħet tissemma. Qed ngħidu eżempju minn Suzuka stess. Jien niftakar anke s-sena ta' wara fil-95 meta kienet ix-xita Schumacher Michael kien ta' show għal partitarji tiegħu żgur li mhux għalija x'jiena spiċċajt rajt il-ħil jitkaħħal u jibki wara t-tellieqa u Voldiri, il-Benetton kienu spiċċaw l-ewwel u t-tielet b'Johnny Herbert, imma kien ta' tellieqa kbira fix-xita Schumacher l-aqwa stelli oħra li tibqa' tissemma tal-istess Michael Schumacher fix-xita. Barcellona 96 fejn dak kien anke żrinġid dawn ħarġin fit-trakka u t-tellieqa baqgħet għaddejja. Spa 97 l-istess. Alright, tgħidu li żminijiet inbidlu. Alright, vera li jrid ikun hemm is-sigurtà fit-trakka biex kulħadd imur lura d-dar għaw jisħax kulħadd għandu familja, imma u inta tgħid punt tajjeb Wayne meta semmejt wara l-mewt ta' Antoine Hubert l-affarijiet ishom marru l-baħar fejn tidħol dana. Lex, dawn l-affarijiet. You can't be too safe. Lex, dawn l-affarijiet jiena qabel 2019 qatt ma rajthom li dan il-biża kollu għax naraw naqra x-xita biex nibdew tellieqa, dawn huma l-aħjar 20 jiena propri fil-ferma tiegħi dawn huma l-aqwa 20 sewwieqa tad-dinja tista' tgħid. Ara vera ħassem lill-Latifi inti. Le, irrelevanti. Ġeneralment dawn l-aqwa 20 sewwieqa tad-dinja. Għala ma nagħmlux regola fejn inħallhom joħorġu fuq it-trakka u jiddeċidu huma jekk għandix tibda t-tellieqa jew le, jagħmlu a classified vote. Għax huma ħajsuqu, jiġifieri huma jafu jekk iridux jissograw ħajjithom jew le biex isuqu f'dawn il-kundizzjonijiet mhux l-FIA. Għax bħalissa l-FIA m'għandhomx idea ta' kif imexxu tellieqa bir-rispett kollu. Il-kelma eżatt hija għandi kelma eżatt frasi, ma nixtieqx ngħidha x'nibżgħu imbagħad nidħol fl-inkwiet ma l-awtorità tax-xandir ma naħsibx li għamlilna. Biss le hemm bżonn jitranġaw l-affarijiet. Mbagħad kif qed issemmi inti jekk sewwi irid jirtira mix-xita għax tkun perikoluż li tħabba x-xita, ħifier għandu dritt li jirtira bħalma għamel Prost Fedelight 89 qed imur lura fiż-żmien. U Niki Lauda li saħansita tilef kampjonat fil-Ġappun fis-76 għax il-kondizzjoni hija perikoluża imma ma jistax ikun nibqgħu sejrin hekk. L-FIA qed tagħmel fjask fuq ieħor, jiġifieri u qed ittellef mill-ispettaklu u mill-partitarji. Issa wara kollox għax il-partitarji mhux biss dawk li jkunu fl-istands, imma dawk li bħalna ikun hemm min għam kmieni ħafna biex jara t-tellieqa mbagħad qed taħli l-ħin ta' kulħadd. Jiġifieri fil-fema tiegħi u hija ħasra. U hija ħasra. Mela, qabel ma nagħlqu, issa għandna t-tellieqa li mis-Istati Uniti u tajjeb li ngħidilkom diġà minn issa illi għal dak il-ġimgħa tal-Istati Uniti qed nippreparaw xi ħaġa li jista' jkun ħadkun naqra ta' interess is-sibt waqt il-ħin tal-provi ta' kwalifikazzjoni ser ikollna ħansejħulu hekk extended show ta' mix zone il għaliex dik nhar filgħaxija mill-Inter mal-Fjorentina. Possibilment hemm xi xlobit oħra biss f'nofs il-lejl jibdew il-provi ta' kwalifikazzjoni u dikinhar jiena u Wayne McAuliffe u jista' jkun ikollna xi mistednin oħra wara il-post
Game Reactions ser nibqgħu magħkom live biex nikkummentaw dak kollu qed tkun jiġri fil-provi ta' kwalifikazzjoni għal Grand Prix tal-Istati Uniti li naħseb you looking forward għalija wejn, ma nafx inti. Le, ovvjament, il-trakka ta' satiritu waħda li toġobni u nixtieq nara il-provi kif ħajmorru. U ovvjament looking forward għal-programmi, grazzi tal-invitazzjoni, tassew naċċetta l-istedina tiegħek għax. Le, fimni, bħala tim tal-kamra sportiva rridu nibqgħu noħorġu dawn l-idejat ħalli nżommu. Le, ekku, jiġifieri inħeġġeġ l-spettaturi jsegwu dak arena. Eżattament, biss fuq hekk ser inkellmukom fi programmi oħra. Mela, qabel ma nagħlqu bħas-soltu nfakkarkom illi dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser ikun fuq YouTube jekk forsi tliftuh l-appuntament tagħna magħkom issa ser ikun għal għada fit-8 fejn ser ikollna il-programm Mix Zone fejn pratikament ser jidħlu il-komplement tal-YouTubers tagħna Mark Xkembri, Clayton Iċċomba, Chris Kopajt u il-YouTuber il-ġdid tagħna Jude Samuel ta' Manchester United li ser ikunu qed ikellmuna fuq il-logħbiet Milan Juventus, Arsenal, Liverpool u Everton Manchester United. Jiġifieri l-ewwel parti tal-programm diġà lesta u diġà qed għandi, ovvjament nistennew iż-żewġ logħbiet tal-lejla. Nista' ngħidilkom biss li għandna bniedem li qiegħed ferħan ħafna u għandna bniedem ieħor li huwa kemm xejn diżappuntat minn hawnhekk nixtieq insellem u nirringrazzja lill-erba' YouTubers tal-li wkoll qegħdin jikkollaboraw biex inkomplu inkabru dan il-proġett. Mela, aħna issa naħseb aħjar immorru għax naħseb hemm dak il-platt ribaj qed jistennina wejn. L-appuntament tagħna magħkom huwa għal għada fit-8 bil-programm Mix Zone. Saħħit. Ġurnata tajba kulħadd.